Minant Joe Gaffarena l-eks Ministru Joe Cassar akkwista iktar minn karozza. Ha wkoll sistema ta' kameras tas-sigurtà. Dan sar magħruf l-għada li l-ġurnal Malta Today żvela kif Cassar ma ħallax lil Gaffarena għal karozza li mar jixtri minn għandu. Biex jirreaġixxi għal din l-aħbar, Joe Cassar għażel il-ħin tal-aġġornament parlamentari fejn imdawwar minn sħabu d-deputati nazzjonalisti u bot mill-ġurnalisti attakka l-gvern u ddefenda l-aġir tiegħu. Aġir ta' eks-ministru li ħadu nazzjonijiet li qatt ma ddikjara u li tkellem biss dwarhom issa wara li l-każ ħareġ fil-midja. Is-Sur Joe Gaffarena dejjem kien jitlob biex jiġi jiltaqa' miegħi u jiftaħ qalbu miegħi għax miegħi dejjem sab xi ħadd li lest jisimgħu. Saħansitra fil-Parlament Cassar qal li hu mar jixtri karozza minn Gaffarena biex jgħinu finanzjarjament. Għax skontu Joe Gaffarena ma kienx f'qagħda finanzjarja tajba. Iżda imbagħad tal-karozza spiċċa ma ħallsux. Meta t-tifla kienet għalqet 18-il sena, qatt lis-Sur Gaffarena għax ħannejt għalih u xtaqt ngħinu verament finanzjarjament li nista' nixtri l-karozza tat-tifla minn għandu. Konna ftemna li l-karozza li ridna kellha tkun tiswa anqas minn 1,000 euro. Għalija din kienet sempliċi tranzazzjoni ta' 1,000 euro biex nixtri Peugeot 307 antika 11-il sena u b'ħafna problemi. Qal li Gaffarena talbu biex fil-każ jagħti l-flus bħala donazzjoni lil Partit Nazzjonalista. Skont Cassar, Joe Gaffarena ma rridx ismu fuq l-irċevuta għax ma rridx juri din id-donazzjoni. L-eks ministru li kien qul irranġa laqa bejn ta' Gaffarena u Simon Busuttil kien kostrett jitkellem ukoll dwar għotja oħra li għamillu Gaffarena. Is-Sur Gaffarena meta kien jiġi għandi kien dejjem jiġbidli l-attenzjoni li m'għandix security camera. Wara diversi xhur niftakar darba insib raġel wara l-bieb unexpected. Imbagħad għamilt diversi xhur niġri warajh dan l-installer biex jitħallas u dan dejjem jevitani. Wara snin fejn ma ddikjara xejn minn dawn l-otjiet u xhur fejn fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista kien qed juża l-Gaffarena l-kampanji politiċi tiegħu ma żvela xejn dwar ir-rabtiet tiegħu, issa Cassar qed jgħid li l-otjiet kienu frame-up. Iżda jien m'għandu ngħidx. Bil-frame-up u għamilt kif qalli, jiġifieri tajt 1,000 euro lill-Partit Nazzjonalista. Saħansitra l-eks ministru qal li wara li jagħmel dawn id-dikjarazzjonijiet għandu bżonn is-sigurtà u talab lill-Speaker biex jipprovdilu l-protezzjoni. Bid-deputat Speaker Cenzu Gallia jgħid li se jkomunika t-talba lill-Kummissarju tal-Pulizija.